L-Aġenzija Maltija kontra l-ħasil tal-flus qalet li għandha riservi serji dwar il-proċess li adottat l-Awtorità Bankarja Ewropea fl-investigazzjoni preliminarja tagħha dwar il-ksur tal-liġi Ewropea waqt is-superviżjoni tal-operat tal-Bank Pilatus. Fi stqarrija, l-FIU qalet li tinsab iddiżappuntata bil-konklużjoni tal-Awtorità Bankarja Ewropea li l-FIU kisret il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Minkejja dan, l-FIU qalet li se tkompli tikkoopera mal-Awtorità Bankarja Ewropea matul l-implementazzjoni tal-pjantazzjoni li daħal fis-seħħ qabel il-ftuħ tal-investigazzjoni tal-Awtorità Bankarja Ewropea dwar possibilità ta' ksur tal-liġi tal-Unjoni Ewropea f'Novembru li għadda. Ir-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea ġob ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista li f'konferenza tal-aħbarijiet sejjaħ għar-reżenja tal-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna għax qal li kompla għarraq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Mistoqsi jieħu xlura d-diskors li sar mill-Partit Nazzjonalista dwar l-eks kap tal-FIU Manfred Galdes meta riduh jibqa' fil-kariga, l-eks viċi kap nazzjonalista Mario De Marco qal li r-responsabilità m'għandux jerfagħha sur Galdes. Ir-responsabilità m'għandux joffriha jew jerfagħha Manfred Galdes. Dan minkejja l-fatt li l-kwistjonijiet li titkellem dwarhom l-Awtorità Bankarja Ewropea imorru lura għaż-żmien it-tmexxija tas-Sur Galdes li nħatar fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista. B'reazzjoni l-Partit Laburista fakkar li l-Bank Pilatus huwa bank li l-istituzzjonijiet Maltin ħadu passi ibsa kontra tiegħu wara li sar magħruf li s-sit tal-bank qed ikun akkużat fuq reati f'pajjiż ieħor. Qal li fl-aħħar xhur pajjiżna ħa passi ġodda bla preċedent fil-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u terrorizmu finanzjarju. Sostna li hija biss xewqa tal-Partit Nazzjonalista li jirriżenja l-Ministru Edward Cicluna li kellu rwol kruċjali biex illum Malta għandha surplus flok deficit u l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa. Għalli għalhekk u biss bis-saħħa tal-Ministru Cicluna wkoll li r-reputazzjoni ta' Malta hija b'saħħitha.